Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu flimkien eżis semmija Alla tiegħi jrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nisself ruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla qis tiegħek irid intenni ta' sikwieto Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Nkomplu eżis semmija naraw se tkompli tallimna din il-qaddisa permezz ta' dawn l-aħħar ittri li qed naqraw minn xi kuġini u ħut il-qaddisa tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. L-ewwel silta mill-ittra li se naqraw hi minant Ċelin, tiġi uħt il-qaddisa u ġvera, u din kitbita lil tsieta kien 22 ta' Lulju 1897. Tgħidilha il-marida tiegħi mixar imma lanqas aħjar il-marda qiegħda tieħu l-kors tagħha jgħid it-tabib u jissukta li qed jiżdiedu bħal ħofriet fil-pulmun di jisob qegħdin jikluh u dan jiġelu jemmen li l-pulmun qiegħed idenni u jagħmel il-marċja. Dan l-aħħar qalilna li se tirbaħ il-proċess minn dan il-kliem tat-tabib li l-marida xkejkna kienet sa tgħaddi b'kull ġieħ mill-arbel ta' qdusita fil-proċess tal-beatifikazzjoni wara mewta jidher ċar kif diġà dawk ta' madwarha bdew iqisuha bħala tajba biex tiġi kanonizzata semmija bħala qaddisa. Tkompli tikteb l-anġlu żgħir tagħna hija dejjem l-istess xempju ta' sabar u ta' ħlewwa fl-imġiba. Hija l-grazzja personifikata. Ftit ilu kont qiegħda naqrala silta dwar il-għen tas-sema u hi waqfitni biex tgħidli lili mhux dak li joġobni staqsejta mela x'inhu dak li jiġbdek weġbitni hija l-imħabba li tħobb li tkun maħbuba u li terġa' lura fuq l-art jiġifieri mhux terġa' tirxoxta ta' imma mis-sema tkun moħħa fina tallimna u tenna nitolbuha lil din il-qaddisa għax il-missjoni eżist semmija li jagħmlet tul ħajjita għada twestaqa' mis-sema wkoll. U tkompli Ċelin Zija Għażiża tiegħi. Tista' taħseb x'inhu dak li għaddej f'qalbi? Il-prova li ġejja fuqi iġġielni nirtot ninsab fil-ġnien tal-agunija u t-talba ta' Sidna l-Mulej toħroġ mill-qiegħ ta' qalbi kull ħin qaltilha. Hawnhekk Ċelin trid tifhem tajt għat-talba ta' Kristu lill-Missier, Missier, jekk jista' jkun bijat minni dan il-kalċi imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int u hekk qed tipprova tagħmel Ċelin meta qed tħoss il-firda kifra li ġejja minn oħta Teris. Qed tgħid tara il-prova li ġejja fuq iġġelli nirtot ninsab fil-ġnien tal-agunija u t-talba ta' Sidna toħroġ mill-qiegħ ta' qalbi kull ħin u hekk trid toħroġ minn qalbna wkoll eżis semmija kull meta aħna inkunu fid-tbatija. Semmija sa nisimgħu silta mill-littra li kitbet il-kuġina ta' Teris
Lill-omma fit-30 ta' Lulju 1897. Aziza mama tiegħi, mill-bieraħ 29 ta' Lulju l-aħbarijiet mhumiex tajba. It-tabib sab li l-marda daħlet il-ġewwa ħafna, issa li qiegħda taqta' d-demm kuljum saħansitra darbtejn u 3 darbiet kuljum u dalgħodu ma waqfet xejn. Tħossha qed tunfuq u tbati ħafna biex tieħu n-nifs, f'xi waqtiet tkun propju qiegħda tifga. Ikolla tieħu l-mediċina l-ħin kollu u xi drabi il-qtieħ ta' nifs huwa hekk qawwi illi lanqas din ma taħjija mad-superjura tagħna. Dalgħodu tkellmet mat-tabib Tzi dwar il-griżma tal-morda u weġiba li tkun ħaġa prudenti iva, la darba ma setax jgħid x'seta' jiġri u mill-bieraħ il-law sar bidla kbir fiha. Mama, qaltilha, aħna ma għandna ebda illużjoni u nifmu tajjeb li din il-qagħda tagħha ma tistax titwal wisq. Il-bieraħ fil-għaxija biex tgħid xi ħaġa kellha deni koli illi dara kien jaħraq daqs in-nar. Kienet hekk taħraq bid-deni illi b'fisa qalet inħoss li qiegħda fil-purgatorju. Naħseb li s-superjur tagħna jiġi jagħtiha l-griżma illum jew għada. U din is-silta tieqaf hawn ta' din l-ittra semmija. Darba semmija l-kuġina ta' Therese qed tikteb lill-missiera kienet tħobb tikdbilhom spiss u vera tihom l-aħbarijiet tal-qaddisa. Kitbitha fil-31 ta' Lulju 1897. Aziz papà qaltlu. Qiegħda niktiblek dawn il-kemtejn biss sabiex natik l-aħbarijiet ta' fuq is-sultana tagħna Therese. L-aħbarijiet huma tassew ħżina kuljum. Dana kollu. Illum neħħiet ftit inqas demm iżda l-bieraħ ħsibna li lanqas kienet se tawwal sa filgħodu. It-tabib innifsu hemmen dan għax meta ġie żura fl-erba' ra li d-demm ma kienx waqaf minn filgħaxija tal-jum ta' qabel u qal lill-Madre Superjura tagħna biex ma tistenniex. Sada ħalli tara li tingħatala il-griżma tal-morda. Superjur tagħna, papa, ġi fis-sitta u amministrala l-griżma tal-morda u wara qarbina wkoll. Niżgurak li kienet xi ħaġa li messitilha qalba u messet qalbna wkoll li tara li l-marida tagħna tibqa' dejjem dik l-arja kalma u safja tagħha. Meta talbet maħfra mingħand il-komunità kollha aktar minn soru waħda infaqat tibki. Biraħ fil-għaxija reġgħet qatet id-demm u wkoll matul il-lejl ma kinitx tajba għalkemm ma kinitx ħażin daqskemm ħsibna li se tkun wara ġurnata hekk jibsa. Dalgħodu ma kinitx ħażin wisq sa 3 ta' wara nofsinhar ma neħħitx demm għalkemm imbagħad bdiet tisol waħda f'waħda tinsab dejjem taħraq bid-deni li għandha qiegħda ssofri b'nuqqas ta' nifs u buġieħ qawwi f'ġenba. Fi ftit kliem hija marida ħafna u ħafna u nemmen li jkun aħjar li jekk ma ssifrux għalissa ta' papà għax ma tistax tibqa' sejra hekk għal jiem oħra fit-tul l-aktar jekk ikun hemm xi jiem bħal jum li għadda. Hija ħaġa li ma tistax tifhimha li tara papà hekk ħinja li se tmut qisha tifel żgħir li jixtieq b'qalbu kollha li jmur isib lill-missieru mill-ġdid. Qatt ma naf b'xi ħadd jien li miet b'kalma hekk kbira. Tgħidilna Tereżin papà, xi tridu? Għaliex il-mewt għandha tbeżżani? Qatt m'għamilt xejn ħlief għal Alla? Jien? Papà, u meta ngħidula forsi tmut f'jum din il-festa jew dik tweġibna. M'għandix għalfejn. Noqgħod nagħżel xi jum ta' festa jien biex immut fih, għax għalija il-jum ta' mewti jkun l-akbar fost il-jiem kollha ta' festa. Araw semmija.
jum ta' mewta u jum ta' festa. Unsaqsi. Jienek, għalija, meta sa nasal biex niltaqa' mal-mulej, u jum ta' festa. Hekk qed tallimna nagħmlu dil-qaddisa. Il-ħin kollu timlina bil-kuraġġ. U tkompli l-ittra. Illum billi ma neħħitx id-dem daqs qabel hekk li rat li minn dolodu kienet neħħit ftit biss, ħarset bil-kraħ lej dak li kienet neħħitu qalet, daqshekk ftit, bidbatijiet kbar. Bat is-suktat Terezin. Daqshekk ftit ja ħasra, mela mhux semmut illum, ma nafx immut. Naħseb li jeħtieġ li nkun twajba ħafna issa u noqgħod nistenna bil-ħlewwa kollha lil-ħallil, għalija l-ħallil u Ġesu, U tkompli tikteb il-kuġina papa l-bieraħ bżajna ħafna li ma kienx se sebbaħ u xi ħadd minna qiegħed ċaban birka u xi ftit il-mambirek fil-kamra ta' maġeb l-infermerija. Għalli jista' jinqala titħares minn taħt. Lejn dawn, barja ta' oġba u qaltilna qegħdin taraw dik ix-xema meta jiġi l-ħallil biex jieħodni miegħi. Edu fidi, ma mhux il-gandrir, dak ikraħ wisq, qaltilhom. Imbagħad din Terezin bdiet titħaq hekk bħal bdiet titħaq bija nfisha billi bdiet tkellimna. Fuq dak kollu li kellu jiġri wara li tmut u minħabba l-mod li bih bdiet tagħmel dan għalkemm imisna kobna qegħdin nibku faqqetna bid-daħ. Hekk bdiet tiċċajta bi kliema ma jaħarbilha xejn. Dan huwa il-ferħ tagħha u taqsam dan il-ferħ magħna bi kliem li jdaħħaqna. Qed jgħidu l-aħwa kollha ġvera u dawk ta' madwara. Bad qalet nemmen li din il-qaddisa sejra tmut titħaq daqskemm hija ferħana. Papa, mbagħad waqaft nikteb dil-littra meta smajt li t-tabib jidoq il-qampina. Wara dak li għaddit minnu illum it-tabib huwa mħawwad bosta minħabba li qiegħed jara li din is-sola kollha bit-tneħħija tad-dem biex qiegħda tifnija hekk bis-sħiħ illi twassala għal qagħda ta' tjuvija kbira. It-tabib jgħid li fl-età tagħha jkun hemm ħajja hekk kotrana li wieħed ma jkunx jista' jgħid jekk din il-marda ddumx ftit jiem biss jew tieħu żmien twil, għax tinsewx din mhux xi persuna anzjana, għandha biss 24 sena din il-qaddisa, però eżis semmija ejjew nagħtu każ ta' dak li qed tallimna, nippruvaw naħtfu xi kliem li qed tgħid hekk nżommuhom f'qalbna u nippruvaw ngħixuhom kif għexithom hi qed tallimna wisq il-qaddisa. It-troħra ġissemmija din id-darba minant Pauline u kitbita l-tzijiet tagħha. Kitbita fil-5 ta' Wissu 1897. Qaltilhom l-Anġlu Għażiż Teris tagħna mhix sejra ħażin. Dana kollu mhix tajba lanqas. Il-qada tagħha hija issa ftit stabbli għalkemm għandha wġieħ u dbatijiet aktar qawwija milli kellha qabel 28 ta' Lulju. Imma qiegħda ssofri kollox b'sabar u ħlewwa tal-għaġeb. Dejjem tidher dak li hija tassew u kemm huwa minnu li ngħidu li l-mewt hija l-eku tal-ħajja. Il-qaddisa tagħna Teris eżissijiet qaltilhom qiegħda tistenna l-mewt bis-sabar kollu. M'għadix titturmenta ruħha b'xewqat kollha ħerqa għaliha. Kuljum issib il-paċi tagħha f'dak il-kliem tas-san li jsaħħarha li jgħid. Għax inti mulej ferraħtni b'emilek. Salm 92 vers 5.
għax inti Mulej ferraħtni b'emilek. L-aħħar darba tassew li ħassejtni mnikta għalija tajt Polin, bdiet tħares fis-slejja bħarsa kollha dbatija, qedtilha inti qiegħda dbati Teris tiegħi. Għax qiegħda tara li s-sema mhux għal-għada u veru. Iqalt li Aziza uħti Polin, inti għadek ma tifhimnix, ara dak kollu li nħoss fija u amuri. Fl-aħħar stanza ta' wieħed mill-innijiet żgħar tiegħi kienet tikteb l-innijiet ukoll, isimgħu xi ġmiel ta' kliem kitbet Teresa issemmija. Għal żmien twil irrid ngħix Mulej jekk din hija x-xewqa tiegħek. Fis-sema miegħek irrid inkun jekk dan lilek ikun jogħġbok. L-imħabba dan in-nar tas-sema pajjiżi qatt ma tieqaf li temni. Xi jgħod il-mewt jew il-ħajja lena waħdini tiegħi u li nħobbok araw is-semmija kif tispiċċa lena waħdini tiegħi u li nħobbok lena waħdini tiegħi u tiegħek u li nħobbuh daqshekk. Wan Polin tkompli littra billi tajt. Littra tiegħek Aziz Ziju u dik tiegħek Aziza Zija. Hekk imlewa bil-ferħi li ridet tweġibkom għalihom jinfisa. Dawn kienu spissa jibatula litri li din Qaddisa neputija tagħhom. Bil-ewwel ridet li xi ħadd jagħtiha laqgħa sfida iżda kienet għajjiena wisq. Din ma kienx tkun ħaġa prudenti. Filgħaxija kellha wġieħ kbir biex tieħu n-nifs illi tħassarta u ġenba wkoll iġibilha wġieħ l-aktar qawwi. Mal-lejlek tintela bil-għaraq illi l-mitraħ ta' sotta jixxarrab kollu. Msejkna Teris kemm ma tkun ħinja fis-sema, kemm se tkun mill-quwa tajjeb. Il-bieraħ xi ħadd qegħdilha qatta qamħ mimlija żbul f'idejha u jiblu milta kollha u b'mod li ma nistax infisser qalt li oħt. Dan huwa kif Alla ħanin fawwarni bil-grazzja tiegħu. U Polin tispiċċa littra issemmija billi tajt tassew li hija mfawra bil-grazzji ta' Alla din il-Qaddisa oħti. Din littra li se naqraw issa silta minna issemmija hija miktuba minn Ċelin uħt il-Qaddisa lis-Sinjura Nin. Is-Sinjura Nin hija l-kuġina tagħha wkoll. Kitbita fit-8 ta' Awwissu 1897 qaltilha il-marida ċkejkna tagħna mixar minn qabel f'daw l-aħħar 4 ijiem ma qatedx demm aktar imma dak li beżżana bosta hija djufija tassew kbira f'saħħitha li qiegħda titer tmur għall-lar ma' kuljum li jgħaddi. U kif qiegħda tinxef u tinxtorob dejjem aktar kull ħin. Id-batija kbira biex tieħu n-nifs qiegħda tajjija bosta naraw b'moċċa li l-imsejkna ħajja qasira tagħha sejra dejjem lura. Il-ħajja mhix ħinja li ma sigħat ta' niket u ta' dwejja jamru fi qlubna msejkna. Kieku kont perfetta bħal ma hija qed tajt Ċelin, ma kontx inkun hekk mimlija niket. Naħar darba qalt li Ċelin, għaliex inti hekk imnikta minħabba tluq tiegħi għajt. Ngħidha li hija kont nitnikked bosta li nħallik iva, kieku nemmen li kont se nħallik, kont nitnikked. Iżda la darba ngħidlek li se nkun qreb tiegħek mingħajr dan il-ġisem milli bih. Mela għaliex inti imdejqa? Ara dejjem tara kif tagħmel kuraġġ lil ħuta issemmija. U l-aħħar silta semmi li sejn naqraw hija ittra tal-kuġina ta' Teris lill-missiera. Kitbita fi 17 ta' Awwissu 1897. Tgħidlu papa. L-ittra tiegħi kienet għada kif telqet meta
Dr. Francis li ġi li zje biex jara l-nanna, din il-nanna hija Sinjura Fournet hija Tija Gwerin, u Francis huwa it-tabib Lanil li miżewweġ il-kuġina ta' dawn l-aħwa tal-Qaddisa u Taħuta. Din il-nanna riret li jara minħabba l-qalba bdiet tħabbat iż-żejjed, wasal hawn u talab li jkellimni fil-pallatorju mbagħad il-Madre Superjura ħallitu jidħol ġewwa biex jara lil marida Teris. U din iż-żjara qanqlitu ħafna, saba marida ħafna u ma jagħtijiex aktar minn 15 qabel ma titlaq lejn is-sema. Min nhar il-ħadd il-Verġin Birka tidher qiegħda tħaffilha il-progress tal-marda għax fil-għaxija tal-festa tagħha. Il-marida tagħna sofriet minn uġieħ l-aktar qawwi fil-pulmun ieħor. Dallu ġrieħ beda jaħkimha sa minn qabel ma telaq it-tabib de Cornier u it-tabib Francis saħaq li f'din l-aħħar ġimgħa il-marda daħlet il-ġewwa fil-pulmun ieħor. Għalilna li t-tuberkulożi laħqet l-aħħar stadju tagħha għalli dan iż-żmien jista' jkun wisq iqsar għax ħadd ma jista' jkun jaf sewwa. Sab li l-marda u l-marida tagħna Teris kienu qegħdin da kollha ta' madwara uħuta jieħdu ħsieba b'mod tal-għaġeb u żied jgħidilna li bil-kura kollha li t-tabib de Cornier kien ta' kieku ma kellix terġa' tieħu saħħitha mill-ġdid dan kien ikun hekk għaliex Alla rieda għalih minkejja kollox. O kieku taf Aziz Papa tiegħi kemm hija ħelwa fl-imġiba tagħha is-sultana ċkejkna tiegħek u kemm tħobbkom lilkom it-tnejn. Meta tkellimni fuqkom nista' nara x'affett kbir għandha likom u meta tkun fis-sema żugur li tħariskom bħala bintkom. Ma dekx temmen li x-xewqa ħerqana tagħha li tmur is-sema hija mimlija entużjażmu le hija kollha paċi. Dalgħodu kienet qiegħda tgħidli kieku kellhom jgħiduli li konza niġi mfejqa la taħsibx li konza nibqa' mitluqa, kont inkun ferħana l-istess daqs li kieku kont semmut. Tassew li jiena mxenqa ħafna s-sema, imma huwa l-aktar minħabba li jiena ninsab f'paċi kbira li jiena hekk ferħana, għax dwar li nħoss ġewwa fija xi jiena tassew kbir bħal meta xi drabi qalbna tibda tħabbad bil-ferħ u dan le ninsab fil-paċi għalhekk jiena hekk ħinja. Tabib Francis sab li hija tassew isa anġlu u kollha ħlewwa f'imġibita. Komplet tikteb u tgħid, Papa, Swor Teris tal-Bambin Ġesu lanqas għadha tista' terfa' xi ftit lilha nfisha hija dgħajfa wisq u għal kollox hekk li lanqas biss tista' titħarrek weħeda. Mill-bieraħ li ġlieha bdew jintefħu u nemmen li dan huwa sinjal ħażin għalkemm is-sola bil-qtuħ tad-demm ma reġgħetx lura. Llum isa kienet tidher xi ftit aħjar, inqas mafġa u binqas deni iżda l-lejla reġa' bdiela l-qtieħ ta' nifs qawwi. U hawn tagħlaq littra ta' din il-kuġina. Nifqu għaw illum iż-semmija jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.